Dejjem nimbuttaw biex isir iktar milli sar. Kliem il-Ministru Evarist Bartolo għat is-sessjoni ta' Gvern li jisma' ta' tnejn filgħaxija fejn kien diskuss il-qasam edukattiv u diversi inizjattivi li saru li hemm maħsuba f'dan is-settur. Il-Ministru tenna kif jinsab sodisfatt biż-żieda ta' 5% ta' studenti li qed ikomplu jistudjaw f'livell postsekundarju. Saħaq ukoll kif il-Gvern qed iżomm f'moħħu l-Aġenda Ewropea tal-ħiliet ta' tfal tal-iskola biex dawn ikunu kapaċi jikkompetu fis-suq kompetittiv ta' dawn iż-żminijiet. Qed nagħmlu dan kollu anke fid-dawl tal-Aġenda Ewropea ġdida għal ħiliet. U naħseb hemmhekk aħna se nkunu f'pożizzjoni mhux sempliċiment naraw x'jgħid id-dokument, imma li aħna stess għandna x'nikkontribwixxu għal kif jista' jitfassal dak id-dokument aħjar milli hu diġà. Spika wkoll is-sodisfazzjon tal-Ministru għal fatt li Malta għandha l-inqas qatt fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fejn jidħlu żgħażagħ, inkluż dawk li għadhom kif gradwaw. Dan huwa riżultat ta' tisjieħ tal-ekonomija u l-ħolqien tax-xogħol li dan il-Gvern qed joffri liż-żgħażagħ u l-gradwati ġodda. Is-Segretarju Parlamentari Chris Agius tkellem dwar it-twettiq ta' Youth Village u kemm kien importanti mhux biss biex jinġabru l-proġetti kollha li għandhom x'jaqsmu maż-żgħażagħ, iżda wkoll biex diversi żgħażagħ jingħaqdu fi spazju fejn dawn jistgħu jissoċjalizzaw u jesprimu rwieħhom. Proġett kbir ukoll importanti li bdejna dan l-aħħar permezz ta' Aġenzija żgħażagħ huwa Youth Help fejn permezz ta' Youth Detached Work qed immorru f'numru ta' bliet u rħula fejn mhux nistennew li żgħażagħ jiġu għandna iżda permezz ta' numru ta' youth workers tagħna qed immorru aħna nfittxu żgħażagħ sabiex hemmhekk bnies esperti jkunu jistgħu jaqsmu d-diffikultajiet u problemi li jħabtu wiċċhom magħhom iż-żgħażagħ tagħna. Aġġustenna li qed tiżdied l-importanza li tfal jersqu viċin il-qasam xjentifiku, speċjalment meta wieħed jinnota li għadu kif ġie inawgurat ċentru 24 laboratorju fl-Università li se joffri faċilitajiet ta' riċerka xjentifika. Dan qed isir ukoll permezz tal-proġett tal-Esplora fil-Biegi, fejn it-tfal tal-iskejjel se jkollhom ċans jeliminaw il-biża' li għandhom minn suġġetti xjentifiċi u jbidlu l-ħsibijiet tagħhom dwar il-ħaddiema tal-qasam. Iż-żewġ kelliema qablu kif l-edukazzjoni lit-tfal trid tkun waħda kontinwa u mhux waħda li tagħti priorità biss lil qasam teoretiku.